من سقم الكليم tal-mexxej Joseph lil-qalbu għandu weħol biex jaqqadna għalina kelma illi mal-taħtana il-kol. Avveniment tal-gvern mibdul f'wieħed partiġjan. Dan hu dak li ġara l-ħadd filgħodu fiż-Żejtun meta waqt it-tnedija tal-Għana Fest, avveniment li jumtella mill-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti, is-Segretarjat Parlamentari tal-Kultura u l-Gvern Lokali, fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kultura José Herrera, uħud mill-għannejja preżenti żefnu fin-nofs il-politika partiġjana bi-slogans tal-Partit Laburista u tifkir lill-mexxej Laburista Joseph Muscat. Saħansitra anke wieħed mill-għannejja qal li hu delegat tal-Partit Laburista waqt li kien qed janni. Kien hemm ukoll Nordaj Desira, għannej li għandu biss 6 snin u li ilu janni sa minn meta kellu 3 snin, wara li fakkar lil Prim Ministru u qal jixtieq jieħu ritratt ma' José Herrera u sostra li minkejja l-maġġoranza kbira li kiseb, il-Labour Party għandu jiftakar li qiegħed hemm biex iservi. Din is-sena l-Għana Fest se jittella mis-7 sad-9 ta' Ġunju fil-ġonna tal-Argotti l-Furjana. Għana Fest jiċċelebra l-għana u l-mużika tradizzjonali Maltija f'kuntest mediterranju u din is-sena l-festival għandu tema ta' gżejjer. Minn barra l-mużika tal-gżejjer tagħna se jiġu rappreżentati wkoll gruppi u mużiċisti minn Sardenja, Korsika u Kreta. Il-programm tal-Għana Fest se jieħu l-udjenza fuq vjaġġ mużikali tul il-gżejjer tal-Mediterran. Ħadna l-kummenti ta' Ruben Zara, id-direttur artistiku tal-Għana Fest, u spjegalna li dan l-avveniment mhuwiex biss relatat mal-mużika imma esperjenza l-familja kollha. Fost l-oħrajn spjegalna t-tema li ntażlet din is-sena. L-Għana Fest huwa esperjenza l-familja kollha għal kulħadd għax minn barra l-mużika u minn barra l-għana jinkludi wirja tarteġġanat, taqsima tfal, taħdidiet u għalhekk hija esperjenza biex ngħidlek għal kulħadd. Sadattant persuni li tkellmu magħna u li jinsabu urtati b'dan l-aġir partiġjan li spikka fiż-Żejtun għalulna li f'avvenimenti preċedenti qatt ma kienu jsiru affarijiet bħal dawn.